L-effett tal-eluq tal-Power Station tal-Marsa fuq il-livell tal-arja fil-madwar jista' jkun imqabbel mal-effett li kien ikollu proġett ta' installazzjoni ta' pannelli tax-xemx fuq art kbira daqs 900 ground tal-futbol. L-istudju li konferma dan għamlitu l-Università ta' Malta u r-riżultat tiegħu intlaqa tajjeb ħafna mill-kumpanija responsabbli għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Jirriżulta li minn meta l-Power Station intfiet u tpoġġiet fuq cold standby fil-bidu tas-sena 2015 l-emissjonijiet tal-carbon dioxide naqsu b'madwar 761,000 tunnellata fis-sena. Studji ta' monitoraġġ tal-kwalità tal-arja li saru f'Jannar ta' din is-sena juru li l-emissjonijiet tal-gassijiet sulfur dioxide fl-istess inħawi naqsu b'madwar 80% meta mqabbla ma' snin fejn il-Power Station tal-Marsa kienet għadha taħdem. Saħansitra jirriżulta li l-inħawi tal-Power Station kellhom l-istess livell ta' sulfur dioxide osservati fl-istazzjon tal-monitoraġġ tal-arja Global Air Watch tal-Università ta' Malta fil-Fanal tal-Ġordan fl-Arpa Għawdex. Titjib ieħor kien irreġistrat fl-emissjonijiet nitrogen dioxide, għalkemm dan it-tip ta' tniġġis ikun ikkawżat ukoll minn sorsi oħra fosthom il-karozzi. Jirriżulta wkoll li residenti fil-lokalitajiet tal-inħawi m'għadhomx jilmentaw dwar trapp iswed fil-proprjetajiet tagħhom, partikolarment dawk fil-Marsa, Raħal Ġdid, il-Fgura, il-Ħamrun, Ħalt Għarxien u oħrajn fl-inħawi. Bl-Enemalta tikkonferma li ilu ma jkollna rapporti dwarha. Intant l-Inġinier Frederick Azzopardi, Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta, ikkonferma li l-awtoritajiet kompetenti għadhom kif ikkonfermaw il-pjanijiet tal-fażi li jmiss tal-proġett taż-żarmar tal-Power Station biex xogħlijiet mistennija jirrankaw dalwaqt. Din il-fażi mistennija tinkludi fiha tneħħija ta' partijiet minn boiler rate, waħda mill-ogħla strutturi fil-Power Station tal-Marsa.